Skont studju pubblikat mill-Kummissjoni Għolja għar-Refuġjati, 30% ta' refuġjati li waslu Malta għal dawn l-aħħar 12-il sena għadhom f'pajjiżna. Minkejja li ħafna minn dawn l-immigranti jitilqu mill-Libja bil-għan li jmorru joqogħdu f'pajjiżi qrib bħall-Italja, spiss jispiċċaw fuq gżieritna. Bejn il-bidu tal-2002 u Awwissu 2013, in-numru ta' immigranti li waslu f'pajjiżna laħħaq 18,317. Il-maġġoranza ta' dawk li waslu kienu mill-Eritrea u mis-Somalja. Ta' spiss il-vjaġġ li jagħmlu l-immigranti ikun kwistjoni ta' ħajja jew mewt. Mhux l-ewwel darba li nisimgħu bl-aħbar li b'konsegwenza tal-maltemp, kundizzjonijiet ħażina abbord jew disgrazzi oħra jitilfu ħajjithom. Waħda mill-ar disgrazzi seħħet ftit jimilu meta mietu mal-180 immigrant. 29 minnhom iddaħlu f'pajjiżna. Persuna li tkellmet fir-rapport li jġib l-isem Going West qalet li f'ċertu każi immigranti huma mitluba jħallsu aktar minn darba fl-istess vjaġġ. Persuna oħra qalet li mill-flus li traffikanti tan-nies jaqilgħu għandhom ikollhom biżżejjed biex jipprovdu ġgieget tas-salvataġġ. Skont l-awtoritajiet Maltin, għal kull dgħajsa li tasal f'pajjiżna ikun hemm mara tqila b'bord. Il-mentalità hi jekk ikun hemm mara tqila, l-immigranti jingħataw għajnuna aktar malajr.